Mela maħna, mela l-ewwel irrispondi li di ma lajt għallif qabel indaħlu li l-Abigail li qiegħda tiġa fuq Skype. Pep, aħna waqt li konna qed nagħmlu l-miżuri, ma ninsewx li s-snin ta' qabel ħeġġiġġa ħafna ġenituri biex imorru jaħdmu. Allura meta mbagħad bdejna nagħlqu ċertu postijiet tax-xogħol, sibna sitwazzjoni qudiemna u meta laqna l-iskejjel mod partikolari fejn kellek eżempju żewġ ġenituri li jaħdmu ġo fabbrika, is-snejn li huma. Aħna konna qed ngħidu biex l-tfal ma jibatuhomx għand in-nanniet. Ħalli n-nanniet kemm jista' jkun ipproteġihom għax huma aktar vulnerabbli. Allura kellna sitwazzjoni, it-tfal fejn ħanqedhom jekk aħna tnejn naħdmu. U allura hemmhekk qed nisma' hemmhekk aħna l-gvern irridu nintervjenu wkoll, irridu nissalvagwardjaw li ħadd ma jitlef xogħlu. Allura dik il-waħda mill-ġenituri li ma tistax tagħmel teleworking għax aħna tajna għajnuna wkoll biex il-negozju jinvesti għat-teleworking ukoll qednilu. Għatu xarejn unpaid leave. Dak ix-xarejn unpaid leave, żomm l-impjegat magħha, aħna bħala gvern ħanerfgħu il-pis li nħallsu 800 euro fix-xahar lil dik il-persuna li qed tieħu ħsieb. Il-min se tħallsu lilha jew għax qed Le lila, aħna nagħtuh lila. Din hija sitwazzjoni, jiena nieħu eżempju, jiena wkoll missier għandi l-mara qiegħda d-dar tuħsib ukoll it-tfal. Daw l-affarijiet aħna ngħixuhom ta' kuljum. U jiena minn hawnhekk insellmilhom nirringrazzjahom, naf nsellem il-mar tiegħi u t-tfal ukoll u dawk in-nisa u l-familji kollha tal-sagrifiċċji li qed jagħmlu bħalissa. Imma ejja jien nagħti kuraġġ din ħanadduha. Ħanoħorġu minnha il-kol flimkien. Jekk nibżaw għal xulxin. Kulħadd irid tkompli jiġbed ħabel wieħed kif qed tajjeb inti, ejja nsegwu il-pariri tas-saħħa kif qed insegwhom aħna bħala gvern, ħanoħorġu minnha. Ejja niqpaw iffokati u kalmi mhux żmien ta' paniku bħalissa, żmien li noqogħdu kalmi u nieħdu deċiżjonijiet bil-għaqal. Mela fuq l-Skype għandna lil Abigail Mamol hija CEO tal-Malta Chamber of SMEs. Abigail insellimlek, Abigail. Mela, ħafna nies jgħidu isma' intom stess ta' kemm darba qedtu kemm sejrin tajjeb fl-ekonomija u kemm ovvjament qed taqla flus għax hekk sejra l-ekonomija tajjeb il-business people qed jaqlaw il-flus. Allura ftit se tgħidu issa lajtu ma tistgħux tissapportu daqsxejn u żommu l-ħaddiema għal daw it-tliet xhur 4 xhur li ġejjin. Iva, Peppi, minn mar tajjeb ovvjament il-business għalhekk jgħid fil-business biex jaqla l-flus. Però dan iż-żmien li kien għaddej, il-momentum li kienet għaddejja l-ekonomija u sa ftit ġimgħat ilu l-gvern kien għadu qed iħabbar l-investimenti, il-businesses kienu qegħdin jiġu ppuxjati biex għamlu l-investimenti tistgħu tkabbru għax l-ekonomija kienet ħatibqa' sejra tajba. U daw hekk għamlu, ġifieri fejn kellhom establishment wieħed, fetħu tnejn, żiedu l-ammont ta' impjegati, anke żiedu l-pagi, din minn statistika uffiċjali. Jiġifieri dan m'hemmx businesses li għandhom mitqlu flus fil-bank li jistgħu jużaw issa biex jagħmlu daw it-tip ta' ħlasijiet li qegħdin nippretendu minnhom. Da bl-istess mod ta' kif mhux il-businesses biss, iżda anke in-nies privati l-individwi kif kienu qegħdin jaraw l-affarijiet sejrin, għamlu l-investiment tagħhom privat, xtraw l-appartament, bdew jikruh. Jiġifieri daw issa ma tistax tgħidilhom isma' peress li inti għandek dik diffikultà bħalissa fl-impjieg. U għed is-sogra li titlef anka forsi x-xogħol, ħaqbad dak l-appartament u tħallas minnu għamlu flus u bda kull dawn m'għandhomx likwidità, m'għandhomx cash f'idejhom biex ikunu jistgħu jagħmluhom dal-pagamenti li ħajwasluhom l-ammont ta' żmien li huwa neċessarju sakemm noħorġu minn din il-kriżi. Però mhux hekk biss. Hemm oħrajn, hemm ħafna SMEs, speċjalment il-micro businesses, li dan iż-żmien kienu qegħdin jieħdu l-paga tagħhom, investew fil-business b'assigurazzjoni fuq il-proprjetà personali tagħhom, fuq id-dar tagħhom u kienu qegħdin iħaddmu lill-impjegati tagħhom. Jiġifieri daw issa x'qegħdin nistaqsu minnhom, qegħdin ngħidulhom isma' kompli ħu sogru ħafna ikbar minn dak li diġà għandek li titlef darek. U kompli ħallas l-impjegati, għalhekk għandna bżonn l-għajnuna, għalhekk qegħdin nistaqsu għall-għajnuna, mhux għax il-businesses għandhom ħafna flus il-bank u jistgħu jonfquhom hekk. Le, vera hemm problema. Il-gvern diġà beda jagħti l-għajnuna, Abigail, kif smajna, hemm ħafna inizjattivi, intom però m'intom sodisfatti, mhux hekk, xi tridu iktar propja. L-ewwel ħaġa nixtieq ngħid li l-gvern qed jaħdem fuq mudell li aħna naħsbu li huwa mudell tajjeb. Jiġifieri bħala bażi hemm parti li qed jindirizza il-pagi, hemm parti oħra li qed jindirizza over and above that minn loans vantaġġużi li ħajkun jista' jagħti biex min għandu bżonn iktar għajnuna jieħu. Però
hemm bżonn iktar, speċjalment fejn jitlu l-pagi, il-pressjoni li qed issir fuq il-businesses ikollok kemm ikollok il-mod ta' kemm hemm bżonn flus jintefqu fil-pagi mingħajr ma jidħol xejn huwa impossibbli. Wieħed ma jistax ilaħħaq. Ma jistax. Ok, mela, qed tgħidlek li fid-direzzjoni tajba, però kif semmejtlek anke qabel di tal-pagi problema serja li bdaw ma jidhirx li l-nies huma sodisfatti. Jiena naħseb. Mhux daw biss ta' anke l-unions, kulħadd jiġri. Mela, jiena naħseb ara, jiena naħseb. Qed jgħid tilfu l-impjiegi. Jiena l-ewwel dejjem dejna bil-kunċett li dat tkun burden sharing. Jiġi kulħadd irid jerfa' biċċa. U jidher li dak il-kunċett qegħdin naqblu u kif fil-fatt qalet Abigail, il-gvern se jerfi triq tajjeb. Edna wkoll li aħna rridu nkomplu niddiskutu imma din irridu nippreparaw għal maratona mhux għal sprint. Ma rridux inkun nofs triq u naqtaw nifisna fin-nofs. Jiġi għalhekk irridu nqogħdu kawti u attenti għal kull miżura li ħankun qed nieħdu. Jiena naqbel ma' Abigail eżempju li semmiet ħafna negozji investew u allura dak il-flus tagħhom investew. L-investiment ħajrendilek il-flus. Issa aħna qed nifhmu wkoll li dis-sitwazzjoni waqqatilhom il-prospects tagħhom lura. Allura għalhekk enfasizzajna ħafna fuq il-likwidità u l-Abigail semmita wkoll li qed ngħidulek fejn tidħol likwidità, fejn jidħol loans għandek il-moratorium, fejn jidħol l-interessi qed niddiskutu wkoll kif nistgħu niffaċilitawhom naqshom sew l-interessi ħadd tnaqqas il-pis. Qed naraw dik il-likwidità tista' tużaħħa biex tkompli għaddej. Min daħan uħorġu aħna l-investiment li għamilt illum ħajrendilek il-qudiem. Issa qed ngħinu wkoll fuq il-kost, nistgħu nkomplu niddiskutu kemm ħankun qed nagħmlu, fejn kif jista' jassisti, x'tip ta' miżuri kif qed ngħidlek illum iltqajna kemm mal-korpi kostitwi, kemm min ħaddem, kemm il-unions u ftemna qabilna fuq ħafna punti jekk direzzjoni l qudiem u ħanerġgħu niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla, però ejja naraw li l-ħaddiem ukoll intuh ir-rispett li jixtaqlu. Jiena punt wieħed ma stax naċċetta li dak il-ħaddiem l-inqas jaqlaħħa ikun l-iktar li jbati. Allura għalhekk dak il-kunċett irtieqa ċentrali, eventwalment irridu mbagħad inkomplu nitkellmu fuq. Abigail, il-kummenti tiegħek, Abigail. Biċċa xogħol tal-ħaddiem li aħna ġifieri 100% naqblu magħha din il-biċċa xogħol. Ħantikom ftit eżempji. Għandi kumpaniji li huma family run. It's a family run business. Jiġifieri daw letteralment għalissa din jiddeċiedu jneħħu xi tfal tagħhom minn ġol business għaliex jaqbel iktar li inti ma tkunx impjegat mal-business għax ħajkollok iktar għajnuna jekk inti għax hemm l-għajnuna ta' 800 tal-unemployment jekk inti ma tibqax employed. Każ ieħor ta' owner ta' establishment ta' ħanut li dan qed jgħidilna isma' jiena ħanon fuq sal-aħħar 1 cent għax l-impjegati tiegħi huma l-iktar riżorsa importanti. Dawn hemm minnhom ilhom 20 u 30 sena jaħdmu magħhom, jiġifieri żgur l-inqas ħaġa li jixtiequ u qegħdin jgħidu li qas qegħdin jorqdu bil-lejl qed iħossuhom vera ħażin, l-inqas ħaġa li jixtiequ ili neħħu l-impjegati tagħhom. Jiġifieri aħna li qegħdin ngħidu bajnuna min-naħa tal-gvern biex nżommuhom l-impjegati, maħniex qegħdin ngħidu li l-employer mhux se joħroġ il-biċċa tiegħu, l-employer ħajoħroġ il-biċċa tiegħu u jrid iżommhom l-impjegati. Imma l-messaġġ tagħna kun konkreta, Abigail, kun konkreta. X'qed tgħid? Persentaġġ l-Ingilterra 80% capping ta' 2007. Intom għandkom xi forma ta' proposta kemm qed tgħidu li rid jgħinkom ħaġa li qegħdin nistaqsu ma' din hija l-minimu li l-istess unemployment benefit li qed jingħata biex inti żżommu fl-impjieg. U dan għandu ħafna vantaġġi. Jiġifieri minflok tgħid dawk 800 il-min spiċċa qiegħed tihom il-businesses biex ituhom l-impjegati tagħhom u l-businesses jagħtu top-up fuq dak, jiġifieri ħajkollok nies b'inkam aħjar, ħajkunu jistgħu jżommu l-ekonomija domestika għaddejja, ikollhom prospetti aħjar għax itħossuhom li għadhom fl-impjieg u anke il-mental health tan-nies li għadhom fix-xogħol, għadhom qegħdin joħorġu fix-xogħol li jistgħu jagħtu kontribut, inti jkollok ħafna kwiet fuq rasek meta inti tispiċċa mingħajr xogħol, meta inti m'intix ċert meta ħadd tirkupra l-ekonomija u meta ħadd terġa' tidħol fix-xogħol, għandna hemm dat tip ta' kwiet li aħna maħniex nikkwantifikawh. Jiġifieri qegħdin naraw 800 biss imma l-ħsara soċjo-ekonomika li inti jkollok meta jkollok ammont sostanzjali u qegħdin ngħidu ħafna eluf kbar li jistgħu jitilfu l-impjieg, maħniex qegħdin ngħidu li ħajjissalvaw kollha, però hemm ammont minnhom sew li ħajjissalvaw u għandna nagħmlu minn kollox biex insalvawhom. Abigail, fuq dal-punt li qed tissuġġeri ħa nerġa' nsaqsi lilek u mbagħad tikkonkludi inti Abigail. Ministru, di qed tgħidlek it-800 li qed tagħtu meta
jispiċċa barra. Għax ma tagħtuhomx meta jkunu ġewwa kif għamlu l-Ingilterra, ġattielek u jibqgħu impjegati da. Di mhux qed nifhem Mela, aħna bħala gvern, first case scenario qed ngħidu qed nagħtu safety net niggarantulek paga. U aħna qed niddiskutu mal-korpi kostituiti. Teskludi li tagħmluha dik, teskludi li tagħmluha. Imma aħna kif qed ngħidu aħna qed nagħtu garanzija ta' safety net. Il-korpi kostituiti lesti li jagħtu garanzija mbagħad li ma jkeċċu l-ebda ħaddiem u jħalluhom fuq il-paga tagħhom. Ok, Abigail, vera mistoqsija importanti li ridek tu jieġeb issa, jekk da jgħidulkom all right, intu kom it-800 u żommhom lesti li mbagħad ma tkeċċuhomx, Alla ħares madhom fej, ma tagħtux il-garanzija. Ovvjament, il-gvern irid jgħidilna tul kemm ħajkun qed itija din il-garanzija, aħna ma rridu inkeċċu l-ebda impjegat. Le, ma Abigail, dak ċar, id-domanda ċara. Jekk il-gvern jgħid b'dal-mod, illi jagħti it-800 u kif tiftehmu biex il-impjegat jibqem. U mbagħad se twedu li ma tikkeċċux il-ħaddiema, dik id-domanda. Il-negozji li jkollhom in-nifs kollu li jistgħu jżommu l-ħaddiema ħajżommuhom il-ħaddiema. Bla ebda ġifieri. Tagħtu garanzija, ġifieri tagħtu garanzija, dik qed isaqsi. Min jista' jżommhom nagħtu garanzija ta' ħajżommu. Se jkun jista' jżommhom ma sejtikom jekk jagħmilha it-800 li qed issemmi int. U mbagħad nistgħu ngħidu ma nkeċċuhomx. Jiena qiegħda ngħid jiena stess Peppi li hemm ċertu impjiegi li ma jistgħu xorta għax dawn huma magħluqin. U m'għandhomx introjtu mit-turiżmu. Jiġifieri dawn anke kittihom l-€800 jista' jkun ma jkampawx, però għandna ħafna iktar li ħajkunu jistgħu jżommu lill-impjegati magħhom u ħajibqgħu jżommuhom sal-aħħar nies li jifilħu. Ara ma taħsbux li għal xi raġuni dawn ħajippruvaw jabbużaw biex joħorġu mis-sistema. U nixtieq nagħmel appell lill-Ministru qegħdin naraw development day by day u għedin naraw ukoll nillutaw lill-gvern li qed jabdejtja il-miżuri għax qed iħoss li l-businesses vera għandhom bżonn għajnuna biex ikun jistgħu jżommu l-impjegati. Din ma mhix qed tiġri biss f'Malta, barra minn Malta wkoll qegħdin jaraw li jisma' irrid inżid iktar. Aħna nawguraw li naraw speech bħalma saret l-Ingilterra llum u itina ħafna hope biex l-impjegati jinżammu u l-businesses li tefgħu letteralment ħajjithom kollha ġo fihom u investewhom jinżammuhom miftuħin. Nirringrazzjak Abigail li kont magħna għal din biċċa ikkonkludi ħalli morru l-aħbajt u nkomplu wara. Jien l-ewwel nett kif nerġgħid, jiena l-appell tiegħi li l-ħaddiema iżommuhom. Ġifieri din ħanoħorġu minnha u l-ħaddiema huwa l-aqwa investiment. U għalhekk qed ngħidu nkomplu nitkellmu niddiskutu. Aħna nkunu naraw kif nistgħu ngħinu, però rridu kollna garanzija wkoll ċertu affarijiet. Ġifieri sal-lum di dak sa diskussjoni li kellna kienet għadha mhux ċara. U għalhekk aħna ma nistgħux naqbdu nimxu fuq forsi ċertu pressjoni li ssir fuq Facebook jew l-affarijiet. Aħna l-interess tagħna huwa tal-pajjiż kollu. Tal-ħaddiema, tal-familji u tan-negozju. Jien l-appell il-ħaddiema huwa biex ikunu flessibbli wkoll. Qed naraw ħafna flessibilità ta' ċertu ħaddiema jien naf ċempilli wieħed dolodu li jaħdem fl-entertainment. Daw jaħdmu għandu ħafna nies esperti fid-dawl għal dak żmien temporanju dawn in-nies issa jkun qed jagħmlu xogħol ta' finishing fuq id-dawl f'appartamenti li hemm bżonn. Qed ikunu iktar flessibbli l-ħaddiema u dak l-appell tiegħi għenu lill-owner tagħkom lill-imgħallem tagħkom sabiex timxu jitfit ħalli fejn hu possibbli l-flessibilità tgħin ħalli n-negozju jibqa' dej. Ħajkun hemm setturi ta' negozji li ħajkollhom problemi iktar minn ħadd ieħor dawk li għadhom jibdew eżempju. Jien nifhem li persuna għadha tibda n-negozju tagħha s-sena li għaddiet u ma tistax tqisha ma' persuna li gawdiet minn 7 snin ta' profitti kbar. Allura hemmhekk irridu naraw li issa l-miżuri eventwalment tkunu iktar targeted. Imma ma tistax tagħmel miżura blanket għal kulħadd meta ma jkunx hemm ċertu garanziji speċjalment fuq l-impjiegi u allura r-riżultat tagħha jista' jkun sempliċiment ta' eventwalment iktar taxxi fuq